Ajruplan tal-Forzi Armata ta' Malta tal-għamla King Air 200 kien sfurzat jagħmel inżul ta' emerġenza ftit wara li telaq mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-każ seħħ għal-ħabta tas-7 tal-ħamis filgħaxija meta l-ajruplan esperjenza problema fil-protezzjoni tal-magna tal-lemin kif jidher li għal xi raġuni infetħet il-cowling. Kien propju għalhekk li l-ajruplan tal-AFM għamel inżul ta' emerġenza f'temp ta' 10 minuti minn xin beda it-titjira. Kawża ta' dan kollu tħallew żewġ titjiriet kummerċjali jistennew fl-ajru Malti. Waħda minn dawn it-titjiriet tinforma li torri tal-ajruport li kien se jkollu jdur lura mill-ajruport Malti għaliex ma kellux biżejjed fuel sabiex jibqa' fl-ajru. Intant fl-aħħar jiem il-Ministru Byron Camilleri konferma li l-Forzi Armati ta' Malta qed topera biss b'helikopter wieħed minn 5. Dan għaliex 2 minn 5 għaddejjin b'manutenzjoni u 2 oħra waqfu milli jintużaw kompletament mill-Forzi Armati. Brabta ma dan kollu Shadow Minister Darin Karabotz stqar li huwa ta' tħassib kif l-Armata għandha biss helikopter wieħed illi jista' jintuża.